Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt li nkompli nirrifletti dwar il-littra pastorali li l-isfijiet tagħna tawna għal Randan ta' din is-sena illi iġġib l-isem il-loġika ta' Alla, il-loġika ta' Kristu biex infakkarkom ftit l-ewwel parti sa fiha ikkummentajt hekk l-isfijiet uruna kif il-kultura ta' żwieġ u l-familja fis-soċjetà tagħna Maltija u Awċija tbidlet qed ngħixu fi żmien li aħna bħala Nsara imsejħin biex nevanġelizzaw biex inpoġġu l-Ġesu mill-ġdid fil-qalba tal-kultura tagħna u ma ħaduna sabiex naraw aħna bħala Nsara fuq xi tkun mibnija il-kultura vera tagħna. Dak l-isfijiet seħula bħala l-loġika ta' Alla fil-ħolqien kif murililna fil-kelma ta' Alla x'kienet ir-rida ta' Alla u x'inhi r-rida ta' Alla għall-bniedem meta ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu bħala raġel u mara fl-aqda sħiħa ta' żwieġ u ma dan żidulna dwar ir-responsabilità tagħna se nagħmlu aħna minn din l-għaqda li Alla jrid mill-bniedem fi żwieġ stabbli u dak li aħna se nagħmlu dak li aħna kif aħna se nwieġbu għal din ir-rida Alla għall-bniedem dik li hija l-kuxjenza fil-ħajja tagħna. Illum nixtieq nikkummenta t-tieni nofs ħanidu hekk ta' littra pastorali illi tgħaddi issa mill-fażi tal-ħolqien l-loġika ta' Alla għal fażi tal-inkarnazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, allura il-loġika ta' Kristu. L-isfijiet għalunna urawna li jisma' għal l-imbierek ħalaq dan il-pjan, poġġa dan il-pjan fil-qalb tal-bniedem, nista' ngħid li poġġih fid-DNA tagħna, fid-DNA tagħna l-bnedmin, u tagħna ideal għoli. Hekk l-isfijiet jużaw din il-kelma li tagħna ideal u jgħidulna li dan l-ideal huwa diffiċli ngħixuh f'kuntest ta' dinja li hija diffiċli. Mela qegħdin nitkellmu minn żewġ realtajiet. L-ewwel ħaġa, il-Knisja tibqa' titkellem mill-ideal illi Kristu tagħna milli Alla tagħna. Xi drabi faċilment li naqtaw qalbna u meta naqtaw qalbna l-ideali inwarbuhom. L-ideali inbaxxuhom, l-ideali nagħmlu kompromessi magħhom sal-punt illi l-ideal ma jibqa' ideal xejn. Dana jista' jiġri fuq diversi livelli fil-ħajja tagħna bħala Nsara. L-ideal tal-imħabba kif irida Ġesu nistu verament inġibuha fix-xejn għal ħafna raġunijiet. L-ideal li jkollna dinja ġusta nistu wkoll inġibuha fix-xejn għal numru ta' raġunijiet oħrajn. L-ideal li kull bniedem ikun rispettat fid-dinjità tiegħu u kol nistu nġibuħ fix-xejn għal ħafna raġunijiet bħal meta naċċettaw l-abort, pereżempju, d-dinjità tat-tarbija fil-ġuf inneħħuha kompletament. L-ideali li anke jkollna ambjent nadif, ambjent b'saħħtu, bniedem li joħsib l-ambjent għal ħafna raġunijiet għax irridu ċerta stil ta' ħajja, faċilment l-ideal nġibuħ fix-xejn. Eżistijaj il-Knisja xi drabi fis-soċjetà tistona għaliex fil-waqt li fis-soċjetà jsiru ħafna kompromessi, il-Knisja hija qajta favur l-ideal li Alla poġġa f'qalb il-bniedem. U xi drabi dan l-ideal narawh wisq il-bot minna, narawh li ma nistgħux nilħuh, narawh addirittura li f'ċerti mumenti narawh li huwa impossibbli u l-isfijiet jgħidulna l-iva hemm mumenti li aħna dal-ideal insibuh diffiċli għax aħna ngħixu f'dinja diffiċli. Aħna ma ngħixux f'dinja ideali fejn kollox huwa arloġġ, kollox jimxi kif għandu jimxi, aħna ngħixu f'dinja diffiċli li fiha ħafna sitwazzjonijiet qiebsa. Però b'daqshekk ma jfissirx li għax hemm diffikultà aħna nwarbu l-ideal fil-ħajja tagħna. Dana f'ċerti affarijiet anke meta hu diffiċli. Imma xi ħaġa nkunu determinati għaliha nagħmluha bħalissa jiġini f'moħħi kemm nies fi żminijietna narawhom illi qegħdin jagħmlu d-dieta. Ikollhom ideal li jridu jonqsu daqshekk il-kilo. U allura biex jaslu għal ideal anke jkun diffiċli u jieħdu xhur u xi drabi snin, imma jagħmlu kull sagrifiċċju biex dak l-ideal jilħuh. Ibidlu d-dieta tal-ikel, imorru l-ġim, jagħmlu l-eżerċizzju, jagħmlu dixxiplina fuqhom infushom ħalli jżommu ċerta ritmu jiklu fl-istess ħin, ma jibdux jiklu bla doċċ affarijiet li joġobhom ma joħduhomx.
ċertament huwa diffiċli meta tkun ma' sħabek li jiklu b'mod differenti, diffiċli tkun ma' sħabek li jkollhom lifestyle differenti, imma x'temmen f'dak l-ideal li ju taġi tas-saħħa tiegħek, irrelevanti minn xejn ħadd ieħor, inti dak iżommu għax taf li taġi għalik. U l-istess ħaġa fejn tidħol iż-żwieġ u l-familja tistij. Il-soċjetà tagħna tibqa' żomm dak li ideali u tagħmel kollox akkosta kollox biex iżomm dak l-ideal għax inkella taf illi ħsara lina sejr ikun jekk dan ma nżommuhx. Imma meta għandna realtajiet li huma diffiċli, aħna x'inhija s-sitwazzjoni tagħna bħala nsara? Is-sitwazzjoni tagħna bħala nsara hija il-persuna ta' Ġesu. Aħna eżistejna bżonn il-Kristu li jurina kif f'dinja diffiċli aħna nistgħu ngħixu dak li hu irid minna. L-isfijiet tagħna jpoġġuha b'mod ħili jidilna hekk Ġesu rina kif għandna ngħixu l-imħabba f'din id-dinja magħmula diffiċli mitfixkil ta' ġewwa fina u ta' madwarna. Mela dak li se jfixkel l-ideal tal-imħabba huwa ġewwa fina dak li aħna jgħidu l-dnub. Huwa wkoll dak ta' madwarna, il-mentalità ta' kif jaħsibha ħaddieħor. Ma dan jiena nżid ukoll għalkemm l-isfijiet ma jsemmuhiex, inżid anke lix-xitan illi għamlilna l-ħajja tagħna ħafna diffiċli kif anke l-Papa Benedittu 16 propju fl-ewwel ħadd tar-Randan anke fl-Angelus fil-ħsieb li huwa għamel semminna dwar il-preżenza tax-xitan anke fi żminijietna illi aħna rridu nkunu maqudin ma' Kristu biex nerbħu dan l-għadu antik tagħna li għamlilna ħajjitna ħafna diffiċli fi żminijietna wkoll anke fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja. U allura aħna li għandna l-persuna ta' Ġesu li huwa ġi fostna u ħabb f'sitwazzjoni diffiċli, ma ġiex biex jipritka x'għandna nkunu f'mumenti jibsa u diffiċli, Ġesu ħabb f'mumenti diffiċli. Ġesu kien miċħud imma ħabb xorta. Ġesu kien innoċenti u kondannat u ħabb xorta. Għal min ma jemminx forsi Ġesu jistona, ma lina li nemmnu Ġesu l-qawwa tagħna. Għalina li nemmnu fih ma nistgħux nirraġunaw daqs li kieku Ġesu mhux preżenti f'ħajjitna. Ma nistax nirraġunaw daqs li kieku Ġesu m'għandu xejn xi jgħid dwar is-sitwazzjoni tal-ħajja tagħna anke meta hija għaddejja mumenti jibsa. Ma nistgħux aħna naqtaw il-Kristu barra mir-realtà ta' żwieġ. Ma nistgħux nagħmluha din il-firda eżistij. Tant li Ġesu stess mument minnhom jagħmlu referenza li għall-isfijiet meta Ġesu ġie mistoqsi dwar ir-realtà ta' żwieġ. Ġesu iħalli lilu nnifsu jiġi mistoqsi dwar ir-realtà ta' żwieġ. U naħseb anke aħna l-ħafna mistoqsijiet li għandna fi żminijietna dwar iż-żwieġ u divorzju, irridu bħal nies ta' żmien Ġesu aħna wkoll impoġġuhom lil Kristu. Irridu nistaqsu lilu. Aħna ħaniġu mistoqsija eżistijej fir-referendum. Però qabel il-mistoqsija ma nwiġbuha aħna fir-referendum, aħna rridu nieħdu l-mistoqsija f'riġlejn Ġesu u nistaqsuha lilu. Kif għamlu anke in-nies fi żmienu meta saqsewh dwar iż-żwieġ, dwar id-divorzju. U l-isfijiet tagħna hekk jgħidulna li Ġesu bit-tweġiba tiegħu jidher li kien imweġġa. Nixtieq nieqaf ftit fuq din il-qalb ta' Ġesu li hija muġuha. L-isfijiet qalulna Ġesu kien imweġġa. Ċertament dan mhux xi kliem sabiħ ta' zokkor xi icing sugar fuq cake jew xi kliem romantiku Ġesu mweġġa. Din il-weġġa hija r-realtà profonda li Alla jitnikket meta l-bniedem ma jemminx fih u ma jimxix fuq il-pjan tiegħu. Din nsibuha pereżempju meta Ġesu beka qabel ma qajjem il-Lażru mill-mewt. Ġesu meta beka minħabba Lażru mhux għax kien ħabib tiegħu li mietlu. Ma kienx hekk tant Ġesu meta seta' jmur Lażru kien ħaj Ġesu ma jmurx ħalli imut qabel ma jmur. Ġesu jibka xi nies ma jemnux fil-qawwa tiegħu ta' dak li hu seta' jagħmel. U forsi din il-weġġa eżisti li l-isfijiet tagħna tikellmuna dwarha minn Kristu quddiem iż-żwieġ u l-familja. Hija din il-weġġa għaliex maħniex nażlu il-pjan tiegħu imma qegħdin nażlu pjan ieħor. Maħniex nażlu fi kliem l-isfijiet il-loġika ta' Alla, il-loġika ta' Ġesu għal dak li hu żwieġ, imma qegħdin nippruvaw nażlu loġika oħra li mhijiex ta' Alla.
fil-ħajja tagħna. Ħa nikkwot eżattament x'jgħidulna l-isfijiet tagħna sistih. Ġesu juri fit-tweġiba tiegħu li hu mweġġa. Ir-raġuni tal-weġġa tiegħu kienet tiġbaħ lil dik ta' Alla fl-għażla li għamlu Adam u Eva. Il-Fariżej iktar emmnu li jistgħu jibnu soċjetà aħjar jekk tiġi bbażata fuq il-possibilità ta' divorzju milli jekk tibniha fuq l-istabilità ta' żwieġ. U Ġesu quddiem dan iweġġa. U quddiem dan l-isfiet qed jgħidulna li aħna rġajna wasalna għal deċiżjoni fundamentali għalina l-insara. U l-isfiet poġġawna din il-mistoqsija li f'dan il-mument nixtieq impoġġiha quddiemek. Quddiemek u quddiem Alla. Inti u Alla. Nemmen u nimxi fuq il-pjan u l-loġika ta' Alla fil-ħolqien għall-għaqda sieħa bejn raġel u mara li jsiru ġisem wieħed. Jew fuq il-loġika umana maqtuha minn Alla li tinsab fit-tkissir ta' din l-għaqda permezz tad-divorzju. Mistoqsija sempliċi li qegħdin jagħmlulna l-isfijiet. Ejja, aħna ħanażlu il-pjan ta' Alla għall-bniedem jew sejrin nażlu il-pjan tagħna għall-bniedem fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja. Se nażlu l-pjan ta' Alla żwieġ maqud bejn raġel u mara li bid-diffikultajiet kollha tagħhom isiru ġisem wieħed. Jew se nażlu it-tkissir ta' dan il-pjan permezz tad-divorzju. Eżisti hija mistoqsija li ġiet impoġġija lilna u nfakkarkom li din qed tiġi mistoqsija lilna ir-rajja spiritwali tagħna bl-awtorità kollha spiritwali li mulejthom fuqna biex ikunu ta' gwida lina. U ma rridux nifqu biss fuq l-isfijiet tagħna f'din il-mistoqsija, imma rridu narawha li qed tiġi minn Kristu nnifsu li qed ikellimna permezz tar-rajja tagħna. Niftakrux għalilna il-mulej Ġesu. Min jisma' lilkom ikun jisma' lili. Min jisma' il-kelma tar-rajja tagħna ikun qed jisma' il-kelma ta' Ġesu fi żminijietna. Ma nistgħux din il-mistoqsija inpoġġuha fil-ġenb. Għalina l-insara din il-mistoqsija vera illi aħna irridu nwieġbu. Jekk aħna nista' nażlu l-pjan ta' Alla lina jew le. Din hija l-mistoqsija. Mistoqsija tagħna mhix jekk aħna ħniex nażlu divorzju responsabbli jew le. Hija aktar fundamentali minn hekk. Aħna ħanimxu mal-pjan ta' Alla lina jew le. Din se taqta' fil-laħam il-ħaj fil-fidi tagħna. Maħbub tiegħi. Irrid ikollna din il-konvinzjoni dak li Alla jixtieq mill-bniedem għax dak li Alla jixtieq mill-bniedem huwa tal-aqwa ġi tal-bniedem. U nixtieq nenfatizza dak li Alla jixtieq mill-bniedem huwa ta' ġi tal-bniedem, kull bniedem, mhux għan-nisrani. Dak li Alla tagħna mhuwiex għall-insara. Ġesu meta kellu dan id-diskors qudiemu ma kellux l-insara qudiemu. Kellu bnedmin. Ir-rida ta' hi għal kull bniedem, żwieġ stabbli li ma jitkissirx. Id-divorzju mhux ħażin għan-nisrani, id-divorzju ħażin għal kull bniedem, għal kull soċjetà. Noqgħdu attenti xi kultant faċilment li anke quddiem din il-mistoqsija aħna nistgħu ngħidu ma jiena nista' nagħżel il-pjan ta' Alla għalija, imma jiena għalfejn għandi nimponih fuq ħaddieħor li ma jemminx. Huwa argument li ma jreġix eżisti, żbaljat fin u ngann. Dak li Alla jixtieq minna mu jixtieqx minna bħala ansara. L-għaqda li Alla jixtieq bejn ir-raġel u l-marra tibqa' dejjem u ma titkassirx bid-divorzju ma jixtieqx mill-insara, jixtieqha mill-bniedem. In-nisrani huwa dak li jaċċetta u jsir xiwt għaliha quddiem ħutu l-bnedmin. Imma din mhix kelma ta' Alla għan-nisrani, hija kelma ta' Alla għal kulħadd, jemmen u ma jemminx, jaċċetta u ma jaċċettajiex. Aħna l-insara m'għandniex inħossuna li qegħdin nimponu il-fidi tagħna fuq l-oħrajn għax mhix hekk. Aħna nkunu xhieda ta' dak li Alla jrid anke minn kulħadd, anke min ma jemminx. Issek min ma jemminx irid jirrifjuta l-pjan ta' Alla, mhux se nkunu aħna però li nirrifjutawh. Mhux se nkunu aħna li ħanċaħdu l-bniedem mill-pjan ta' Alla liħ. Maħnis se nkunu aħna li se nċaħdu l-bniedem mill-pjan ta' Alla liħ. Se tkun int li ċaħħat il-bniedem mill-pjan ta' Alla liħ
titweġibha mhux lili hija waħdi, titweġibha l-Ġesu fil-mistoqsija li qed jagħmilek permezz tal-isfijiet tagħna. Nemmen u nimxi fuq il-pjan u l-loġika ta' Alla fil-ħolqien għal aqda sħiħa bejn raġel u mara li jsiru ġisem wieħed, jew fuq loġika umana maqtuha minn Alla li tinsab fit-tkissir ta' din l-għaqda permezz tad-divorzju. Din mistoqsija rridu nwiġbuha sistej għal kull bniedem mhux għan-Nisrani. Nisrani ċertament ħrid iweġibha l-ewwel qabel kollox għaliex hu arafa din il-verità. Però xu għaraf il-verità forsi ħadd ieħor li mhux Nisrani għadu ma rafiex. Ma jfissirx daqshekk li n-Nisrani qed jimponi dak li jemmen fiħu. Għax aħna dak li jemmnu fih aħna ma nemnux li għalina imma nemnu li hu għall-umanità sieħa. Alla ma jħobbx l-insara. Alla jħobb il-bnedmin. Huma min huma eżistijaj. U aħna rridu nkunu sinjal tal-imħabba Alla mhux għal-Nisrani, ma sinjal tal-imħabba Alla għal kull bniedem. Aħna rridu nkunu sinjal tal-verità ta' Alla mhux għal-Nisrani, ma l-verità ta' Alla għal kull bniedem. Il-kelma ta' Alla tgħidilna Alla ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu, mhux ħalaq in-Nisrani fi ġbija tiegħu. Eżistijaj, aħna l-insara dak li jarafna dil-verità u għanna di responsabilità li naddu għall-oħrajn. L-ħattuħor maħna ħanċaħduħ minn xejn. L-ħattuħor għanna dmir u responsabilità li naddulu din il-verità li aħna rafna. Ir-realtà ta' madwarna jidunna l-isfijiet fej soċjetajiet għażlu din il-loġika umana twassal biex nieħdu anke aħna deċiżjoni personali. Irridu naraw jekk soċjetà bid-divorzju ta' tiġġejjieni aħjar lis-soċjetà aktar milli tibnija madwar stabilità ta' żwieġ u tinvesti fiha biex tibnija. Sfijiet tagħna din jgħidulna isma' hemm soċjetajiet oħrajn fi kulħadd jaf, aħna u l-Filippini biss m'għandniex id-divorzju. Fejn daħal id-divorzju s-soċjetà marret aħjar. Ma tix tkun għaref eżisti biex twieġeb għal din mistoqsija. Meta għandna postijiet bħall-Ingilterra li qed jippruvaw jaraw kif jirranġaw is-sitwazzjoni, aħna ħankunu daqshekk komja u mhux se niftħu għajnejna eżisti. Meta għadna fiċ-ċans illi nistgħu nagħmlu xi ħaġa. U allura hekk id-deċiżjoni tagħna fuq din l-ixxu mhijiex biss fuq anka ħanidu hekk dak ispirati mill-kelma tal bniedem, imma anke l-istess esperjenza umana tal-bniedem turina dan. L-istess esperjenza umana turina li d-divorzju ġab ħerba fil-pajjiżi. U dan eżistijaj. Meta aħna nirrealizzaw kemm dak li jidinna Alla huwa vera. Mhux il-kelma tal-Alla tgħid mod u l-esperjenza umana tgħid ieħor. Però l-kelma tal-Alla u l-esperjenza umana jikkonfermaw lil xulxin. L-esperjenza tas-soċjetajiet fejn daħal id-divorzju tagħti raġun il-kelma tal-Alla. Tagħti raġun il-Sidna Ġesu Kristu. U allura aħna għandna jkollna din il-qalb miftuħa nitalmu naqraw anke x'ġara f'soċjetajiet oħrajn fil-proċess biex niffurmaw il-kuxjenza tagħna biex nieħdu deċiżjoni sewwa. L-isfijiet f'dan il-proċess għall-għażla d-deċiżjoni tagħna hekk qalulna sentenza li mhux ta' min jinsiha nemmen jiena mhux biss f'din iċ-ċirkustanza tad-divorzju, imma fiċ-ċirkustanzi kollha li se jpoġġu lilna bħala ansara f'konflitt, f'konfront differenti mis-soċjetà. L-isfijiet qalulna dan. F'dan in-Nisrani m'għandux jibża li jkun differenti minn ħsibijiet oħrajn. Għaliex jaf li jekk ikun waħdu quddiem id-dinja ma jkunx waħdu quddiem Alla. Hija ta' konsolazzjoni kbira li jkun għamel din l-għażla quddiem Alla. Anke jekk iħossu ikollu iħallas dan il-prezz. Narblu ftit, nomodu ftit eżisti dis-sentenza tan sabiħa nixtieq hekk laqtitna ħafna nixtieq nerġa' naqra qabel ma nikkummenta. F'dan in-Nisrani m'għandux jibża li jkun differenti minn ħsibijiet oħrajn. Għaliex jaf li jekk anki jkun waħdu quddiem id-dinja ma jkunx waħdu quddiem Alla. Hija ta' konsolazzjoni kbira li jkun għamel din l-għażla quddiem Alla. Anki jekk ikollu jħallas dan il-prezz. L-ewwel ħaġa bħala nsara tgħidulna l-isfijiet tagħna ma nibżawx. Ma nħallux biża' taħkimna.
Aħna l-insara għandna l-Ispirtu Santu ġewwa fina li d-dinja ma tafux. Id-dinja tiraġuna differenti. Id-dinja tibża minn kelma dnub. Id-dinja tibża minn realtà. Minn realtà li tista' tkun ittieħu deċiżjoni żbaljata. Tibża li l-insara jixtru d-dinja. Tibża. Għaliex m'għandix l-Ispirtu Alla fiha. Allura tiddeċidi x'inhu tajjeb u ħażin. Mentri jeżistijaj, aħna rridu narblu kollox quddiem Alla u ma nibżawx li niddeċidu skont il-qalb ta' Alla. Ma nibżawx. Għaliex ma nibżawx? Għax aħna xi superheroes? Le. Għaliex għax aħna ma niżbaljawx? Le. Għax aħna xi qaddisin? Le. Għax aħna ħjar mill-oħrajn? Le. Ma nibżawx għaliex kif tgħidilna l-kelma ta' Alla jiena miegħek. Ma nibżawx għaliex Alla huwa magħna. Alla mhux magħna kontra l-oħrajn. Alla huwa magħna, Alla huwa ma' dawk li mhumiex miegħu, imma aħna li jarafna li huwa magħna, aħna nistgħu nistrieħu fuq il-qawwa tiegħu. Aħna ma ninalqux eżistijaj fina nfusna. Il-ħajja tagħna mhijiex f'salib it-toroq ma tax fejn insejjer, il-ħajja tagħna mhijiex sqaq, il-ħajja tagħna mhijiex newt. Imma l-ħajja tagħna meta għandna l-Kristu magħna issir realtà ħajja, vera, qawwija, ġenwina li tisboq kull diffikultà, it-tama li inti tista' tibqa' mhix il-qudiem li ħajtek ma tintemx, anke jekk tkun differenti mill-oħrajn, anke jekk l-oħrajn jiżolawk, jgħajruk, iwaqqgħu kaċċajt. Eżisti anke fuq din l-ixxu nistgħu nsibu min jgħajjarna x'aħna bħala nsara ma naqblux mad-divorzju. Isminu għalaċċajt għax Ġesu ma jaqbilx mad-divorzju, jgħidulna skaduti, outdated, mentalità antika ta' żbiex il-familja. Tridu timponu, ma nibsawx minn dil-kritika eżistijaj. Ma nċedux għalija u laqqas nibżaw minna. Mhux f'sens militari tafux, mhux f'sens ta' kruċjata, imma f'sens ta' xhieda awtentika ta' dak li Ġesu fil-ħajja tagħna. Pjuttost il dawn l-istess nies li jistgħu jiżolawna, jridu nħobbuhom. U mhux inħobbuhom bil-kliem, nħobbuhom bil-fatti li jħossuhom li huma tassew maħbubin minna. Li anke aħna ma naqblux, però aħna maħna kontra ħadd. Alla ma jaqbilx mad-dnub tal-bniedem, però Alla mhuwiex kontra l-bniedem. U hekk hu nisrani. Anke ma naqblux ma dak li Ġesu qalilna li Alla ma jridx, inkluż id-divorzju li Alla ma jridux. Aħna maħniex kontra n-nies li jridu d-divorzju. Aħna dawn huma ħutna. Aħna dawn rridu nħobbuhom. Anke jekk jiżolawna, aħna ma niżolawx innafusna minnhom. Daw ħutna, daw Ġesu miet għalihom. Daw Alla jħobbhom, daqskemm iħobb lili jħobb lilhom. Aħna tkunna dil-konsolazzjoni minn din il-preżenza ta' Alla eżistijaj, ta' Alla li huwa magħna. U din tkun ta' konsolazzjoni għalina. Irridu nkunu nsara fi żminijietna li aktar ma' s-soċjetà tkun differenti mill-Vanġelu, aħna rrid ikollna l-qawwa tagħna f'Alla, li min ma jemminx m'għandux din il-qawwa, min ma jemminx m'għandux din l-esperjenza, allura jismana nitkellmu b'lingwaġġ stramb, b'lingwaġġ differenti, ma jimpurtax eżistijaj. Ħutna l-insara tal-bidu bil-fidi tagħhom f'Alla, bil-konsolazzjoni li Alla kien magħhom u mhix waħedhom, marru għall-martirju, marru fl-arena, ġew maqtula, ġew mikula. Ma beżawx eżistijaj. Ejjew aħna wkoll ikollna din il-qawwa tal-Ispirtu fina fi żminijietna. Però mhijiex qawwa ninsisti li tagħmilna kontra minn ma jaqbilx magħna. Hija qawwa li tiftħilna qalbna iktar għal min għandu viżjoni differenti minn ta' Ġesu mill-kelma t'Alla il-Vanġelu. Il-verità ta' dak li aħna nemmnu li Ġesu jrid dwar iżbiċ il-familja, ta' dak li aħna nemmnu Ġesu li ma jridx dwar iżbiċ il-familja, Ġesu ma jridx id-divorzju. Dan ma jagħmilniex kontra ħutna li jriduh, imma b'ħafna mħabba jiena nimpenjaw ruħna biex nuru l-verità li mhix tagħna, imma l-verità li brina Ġesu. Biex meta niġu għad-deċiżjoni tagħna nkunu ħadnija f'kuxjenza li hija mdawla mill-kelma t'Alla u nkunu anke ddeċidejna b'ħafna mħabba lejn Alla lejn ħutna l-bnedmin, konvinti li l-olla mħabba tinsab fli ngħinu l-xulxin inwettqu il-pjan ta' Alla, il-loġika ta' Alla, il-loġika ta' Kristu għalina. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slem.